naqra kemm hemm burgers, naqra kemm hemm salzet. Orrajt, imma kemm il-darba tikol il-burgers u salzet fuq il-barbecue. Jekk ta' spiss ovvjament u jekk hemm problema ta' pis irdu nikkontrollaw naqra. Imma mhux jiġri f'darba li jgħod. Pereżempju anke matul is-sena nismgħu ħafna jien taf xi waqqani dik in-naqra ħelu. Għalhekk qed neħxin dik il-kaxxa ħelu. Ngħidlu serraħ rasek, dik il-kaxxa ħelu mhux qed tagħmel l-ebda differenza. Sakemm dik il-kaxxa ħelu mhijiex ta' kuljum. Jekk dik hija biċċa, u għax ma nitkellem fuq xi kaxxa hekk għal ma qed jifhimni ta' kaxxa square. Sewwa. Għax hawn min jgħidlek nieħu naqra wara l-ikel. Sewwa. M'hemm l-ebda problema, laqqas dak il-fliexkun naf li għadu l-ħin ma sawx insemmuh ta' ċertu spiriti li tgħid nieħu fliexkun minn dak u dak il-problema. Le, il-problema huwa x'nagħmlu b'mod regolari ta' spiss. Mela mbagħad għandek min imur l-estrem liħor mel. Illi smajt bdiet dieta l-ġdida. Ħanipruva, kulħadd qed isemmiha kemm tagħmel il-mirakli. Kwalunkwe oġġett fejn jidħol ġisimna illi jagħmel il-mirakli, aktar xi ma nistgħux inżommu ħattul ta' żmien. Għax pereżempju jitolbok illi taqta' 3 kwarti tal-ikel. Illi pereżempju ma tikolx ta' ċertu ħin bil-fors, jiġri x'jiġri ma tistax tiekol pereżempju qabel l-4 ta' nofsinhar. Restrizzjonijiet illi anke jekk jagħtuk ir-riżultati għal ftit jiem, jew għal xi ġimgħa jew tnejn, saqsilek innifsek, din immaġinani inżomma xi sena jien. Għax jekk mill-ewwel tgħid ma tħarħax, mela dik diġà waqqafha llum stess. Għax inti mhux issib xi ħaġa li tik ir-riżultat ta' malaj u terġa' titlaq li għandek bżonn, xi ħaġa li bdejta u komplejta.